biex ikkommenta dwar dan ir-rapport għandna magħna lill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna, nsellimlek Ministru. Issa li permezz ta' dan is-servizz li għadna kif segwina nafu x'fihom dawn ir-rapporti. Li xtaqna minn għandek huwa li tgħidilna x'ifissru dawn il-figuri għal pajjiżna u għall poplu Malti. Dawn f'temp ta' 12 sija ħarġu żewġ rapporti importanti ħafna. Wieħed mill-Kummissjoni Ewropea u liħor mill-Fond Monetarju Internazzjonali. Se jekk wieħed jisma' l-aħbarijiet jinnota li dawn huma tnejn mill-famuża trojka li twerwer il kulħadd. Ġifieri mhux biss il-Greċja, Spanja, l-Portugal u l-ħadd jibża minnhom għax huma severi ħafna. Ġifieri meta inti għandek rapport tagħhom u jkun favorevoli, inti tajt tisma' dawna veru tajbin, ġifieri fis-sens li huma pożittivi. Biss jekk inti taqra l-ewwel paragrafu biss tal-summary tal-IMF aw tal-Fond Monetarju jitkellem fuq l-ekonomija Maltija tkompli b'suċċess teleb il-kriżi globali. Jgħidu wkoll illi l-effetti tat-taqlib ġew imrażna. Kollu kliem illi fl-ewwel paragrafu biss għandek ukoll li tkabbir mhux biss huwa l-ogħla dak xi ħaġa li forsi huwa fattwali, imma qed jgħidu nħabba sostnut minn esportazzjoni diversifikata. Qed ngħid hekk għaliex ħafna kritika tkun fil-vojt. Għaliex meta inti għandek l-IMF li qed tgħidlek li l-esportazzjoni hija diversifikata u tikkontribwixxi għat tkabbir ekonomiku, allura inti tagħti każ. Jgħidlek ukoll li s-settur bankarju huwa stabbli illi l-qatt huwa l-aktar livell baxx reġistrat fl-istorja. Qed tgħidu l-IMF. Tajt ukoll illi l-pożizzjoni esterna għandna surplus u se jkompli jippersisti u titkellem affarijiet sbieħ. Però naħseb l-iktar importanti li tindirizza l-awtoritajiet. U tajtek, dan huwa fl-ewwel paragrafu tal-IMF. It-tajt l-awtoritajiet ħadu azzjoni fuq numru ta' fronti. Jiġifieri ħadu qegħdin jattwaw, qegħdin jagħmlu l-miżuri. U bad tispjega sintendi x'kienu dan-miżuri li ħadna fuq id-deficit ta' kollox. U mbagħad għandek ir-rapport ieħor tal-Kummissjoni. Dana il-Kummissjoni lil kull pajjiż fl-Unjoni Ewropea tagħmillu rekomandazzjonijiet fejn taħseb l-iktar li l-ekonomija dgħajfa. U hemm bżonn li irisir xi ħaġa mill-awtoritajiet, jiġifieri għandek dak li ngħidulhom country specific recommendations, mela rekomandazzjonijiet tal-Kummissjoni għal dak il-pajjiż. U għandna 5 kbar, dettaljati. U dawna tajt x'sar jew ma sarx progress. Sa nafu li fil-passat dejjem kantalina illi ma milnax hemmhekk, ma milniex hekk, però dit darba għandna fuq dawn il-5 country recommendations għandna illi fuq 2 għandna progress sostanzjali. Tuħu gost li tajt illi mill-gvern sar progress sostanzjali, xi ħaġa li qed tgħidu il-Kummissjoni. Fuq rakkomandazzjoni oħra tajt illi l-rakkomandazzjoni ġiet indirizzata kollha. U mbagħad għandek 9 punti illi tajt li sar progress. Jiġifieri l-unika ħaġa li qed tajt illi progress mistenni fuq il-pensjonijiet. U hawnhekk il-gvern ma jiddejjax għaliex jaf illi daqet sar l-istudju fuq il-pensjonijiet tajnih lilhom biex issa japprovawh, u mbagħad issir diskussjoni bipartisan u kif ukoll mal-partners soċjali biex isiru rakkomandazzjonijiet kif il-pensjonijiet jistgħu jiġu sostenuti. Kif qed tajjeb inti qed naraw riżultati li qed jibqgħu jitjiebu il-ħin kollu. Il-gvern jista' jagħmel miri li huma ambizzjużi, ma kemm taħseb li pajjiżna jista' jibqa' jikseb riżultati pożittivi u fil-fema tiegħek xi wassal għal dan? Jien naħseb ir-risposta ħadta jien meta segwejt kont mal-Prim Ministru Londra f'dawn il-jumejn li għaddew u rajt il-queue twil wara l-bib tiegħu ta' investituri mid-dinja kollha, Ċiniżi, Indjani, mill-South America, mill-Awstralja, mill-Ingilterra, kollha bi proġetti interessanti, ħafna. U l-Prim Ministru jismagħhom u jinkoraġġihom biex ikomplu jaħdmu fuqhom. Jiġifieri dan bħalissa Malta veru hemm attenzjoni fuqha. Jiġifieri il-suċċess qed jiġbed l-attenzjoni tad-dinja kollha u qegħdin imbagħad iqajmu l-investituri jridu jagħmlu l-flus. U rridu fejn pajjiż mhix isew u interessanti. U qegħdin qed nistennew illi jekk nimxu fuq dawn il-proġetti naħseb illi l-futur tagħna u ta' wliedna huwa sabiħ. Grazzi ħafna lilek Ministru tal-Ħin tiegħek.